Kmien issib filgħodu, id-deputat u l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kiteb fuq Facebook sabiex jwissi li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista jintgħażel mit-tesserati. Huwa kienet jirreferi għal manuvri li kienu għaddejn fil-Partit Nazzjonalista sabiex Metsola tkun tista' ssir kap tal-partit mingħajr ma titlaq mill-kariga tagħha ġewwa Brussell. Brabta ma' dawn in-negozjati interni li ġew leaked b'ċertu dettall fil-gazzetti bl-Ingliż, Delija kienet jissemma bħala l-membru parlamentari li kien se jitpoġġa kap tal-oppożizzjoni sakemm Metsola tiddeċidi li tiġi Malta. Minkejja li Delija nnifsu kien marraf sew b'dawn il-manuvri, dalgħodu ma tantx qatt jomoda sabiex jattakka dak li kien qed jiġi propost. Id-deċiżjoni li tmexxi partit glorjuż bħal tagħna ma tittieħidx b'negozjar u ftehim bejn il-ftit. Hekk kiteb Delija. F'botta ċara u diretta lejn Roberta Metsola u l-istess klikka ta' deputati li kienet tajritu mill-kariga fl-2020 huwa kompla jgħid il-partit ma jappartjeni lill-ebda individwu, jappartjeni lit-tesserati. One News huwa informat li l-kummenti ta' Delija xejn ma niżlu tajjeb fost numru ta' esponenti nazzjonalisti, inkluż uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista li kienu preżenti fil-laqgħa tal-Eżekuttiv din il-ġimgħa. Dakinhar sar sforz kbir sabiex ir-riżenja ta' Bernard Grech titpinġa bħala xi ħaġa tajba u li ma kien hemm l-ebda tip ta' tiżgwid fil-Partit Nazzjonalista. Il-verità hija l-kollox kontra ta' dan, għaliex Adrian Delija ħarbat id-diskussjonijiet dwar il-mudell ta' tmexxija li bdiet tipproponi Metsola, meta dawn l-istess diskussjonijiet kienu avvanzati sewwa. Mhux talli hekk, talli Delija għamel mezz sabiex jikteb fuq Facebook kmien issib filgħodu sabiex jantiċpa tħabbira li kienet se tagħmel Metsola aktar tard. Il-kummenti ta' Delija fuq Facebook komplew jżidu l-konfużjoni u l-kejos fih dan il-Partit Nazzjonalista, bosta ma jistgħux jifhmu kif l-eks kap nazzjonalista qatt ma ċaħat li ismu kienet jissemma għal kap tal-Oppożizzjoni, imbagħad spiċċa attakka l-arranġament biex Metsola ssir kap pubblikament.